Is-setturi tal-informatika u t-teknoloġija tal-komunikazzjoni it-tisjieħ fis-servizzi finanzjarji waslu għad tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna differenti minn bosta pajjiżi oħrajn. Dan flimkien mal-impatt pożittiv tal-investimenti red barrani li baqa' għaddej b'saħħtu, il-progress fil-qasam ta' riċerka u l-innovazzjoni u t-titjib fis-settur edukattiv. Dan joħroġ mir-rapport annwali tal-Bord Nazzjonali tal-Produttività li tnieda waqt konferenza li preżenti għaliha kien hemm is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDLUL. Dan ir-rapport jagħmel ukoll 10 rakkomandazzjonijiet biex jiġi aċċertat li pajjiżna jibqa' jsaħħaħ l-ekonomija tiegħu kif ġara f'dawn l-aħħar snin. Il-Perit David Xwiereb, Chairperson tal-Bord Nazzjonali tal-Produttività u anke tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD, kompla jispjega dwar dan. Ta' x'għandna bżonn nagħmlu biex nagħmlu l-produttività tal-pajjiż. Wara kien l-opportunità illi mhux biss nistudjaw x'imissna nagħmlu, imma ġejna aspirati minn dawk in-nies li diġà dan qegħdin jagħmluh. U allura kulħadd se tirrealizza li dak li qed noħolmu li għandna bżonn nagħmlu biex insiru aħjar fil-fatt jista' jsir u tajna eżempju kif dan fil-fatt sar. Fl-indirizz tiegħu waqt din il-konferenza, is-Segretarju Parlamentari Ellul innota b'sodisfazzjon kemm dan ir-rapport jindika biċ-ċar kemm il-politika tal-Gvern sejra fid-direzzjoni tajba. Inħares il-qudiem biex flimkien mal-membri ta' dan il-bord u l-imsieħba soċjali nkomplu nevalwaw dawn ir-rakkomandazzjonijiet biex fl-aħħar mill-aħħar inkobru inkattru l-ekonomija ta' pajjiżna biex jissaħħu l-familji Maltin u Għawċin u nkunu nistgħu bħala Gvern nibqgħu ta' support għan-negozji tagħna.